Il membro del Parlamento europeo David Casa fi Brussel reġaqal li s-situazzjoni f'Malta sejra mill-ħażin għall-għar. Fistqarrija tal-Partit Popolari Ewropew bil-firma ta' David Casa u li fija intqal li ntalab dibattitu dwar Malta fil-Parlament Ewropew u wara ġażamm mal-istil tal-imoddi li għamel l-akbar sforz li jista' biex ipinġi l-għar stampa possibbli ta' pajjiżu. Saħan sitra, f'perjodu fejn il-gvern kompla jippubblika liġijiet bil-għan li jsaħħaħ id-demokrazija fosthom il-protezzjoni tal-ġurnaliżmu, David Casa qal li kulħadd jaf li s-saltna ta' dritt f'Malta hija medda. Anke jekk fl-aħħar xhur b'rabta ma' s-saltna ta' dritt Malta kellha rapporti pożittivi mill-FATF, mill-Manival, mill-Kummissjoni Ewropea, mill-Kummissjoni Venezja u mill-Aġenzija ta' Klassifikazzjoni tal-Kreditu, David Casa qed jinsisti li huwa importanti li l-Unjoni Ewropea żomm għajnejha fuq l-istatus ta' Malta bħala demokrazija. Din mhix l-ewwel darba li Casa għamel dawn it-tip ta' kampanji fuq Malta. Biex jagħmel dan id-darba qed juża l-ħames anniversarju mill-qtil ta' Defni Caruana Galizja li dwaru hemm għadd ta' persuni li qed jaffaċċjaw il-ġustizzja. Kull darba li Casa jħoss pressjoni interna fil-Partit Nazzjonalista li tista' tgħeddet postu, dan l-attakk fuq Malta jiżdied. Fl-istess ħin jibqa' fomu mitbuq dwar sitwazzjonijiet mill-aktar serji f'pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea.